church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu jkunu magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Iżis fil-bidu ta' dan il-jum ejjew narfu il-ħnina kbira tal-Missier li jagħtina lill-Ibnu Ġesu bħala s-Salvatur tagħna. B'umiltà nistaqarru ħtijietna u nilqgħu il-maħfra tiegħu biex inkunu nistgħu niċċelebraw il-misteri qaddisa tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naċ tiegħek, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li aħna inxandru l-qawwa ta' ibnek Ġesu li qam mill-mewt, biex kif irċevejna r-ran tal-glorja li tajt lilu, isseħħilna niksbu d-doni tiegħek li rajna fih. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li emnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-Mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien joqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibihom u l-flus li daħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Giuseppi minn Ċipru, li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-faraġ. Dan kellu għalqa bieħħa u l-flus li daħal minnha mar qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-Mulej saltan il-kobor libes, flimkien. Il-Mulej saltan il-kobor libes. Il-Mulej saltan il-kobor libes. Libes il-Mulej u tħażem bil-qawwa, flimkien. Il-Mulej saltan il-kobor libes. Iż-żomm sħiħa d-dinja qatt ma titħarrek. Imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Flimkien? Il-Mulej isaltan il-kobor libes. Il-komandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom. Dusija lil darek tixraq Mulej sakemm itul iż-żmien. Flimkien isaltan il-kobor libes.
jeħtieġ li jkun merfuħ bejn il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: la tistaġibx jekk jiena għedlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Ir-riħ fejn irid jonfoħ. Tisma' ħossu imma ma tafx mnejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwielet mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Qallu Nikodemu. U Ġesu qallu: int mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna. Imma x-xhieda tagħna ma tilqawix. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlif bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ġesu mqajjem mill-mewt irid jiftħilna qalbna għall-Ispirtu tiegħu. Biex aħna nkunu nistgħu narfu, nilqgħu u nħallu l-imħabba ta' Alla titrasformana. Tatina dik il-ħajja ġdida li forsi matul il-jiem tar-Randan tant inkunu tkellimna u smajna fuqha. Imissa li diġà għaddew ftit jiem mill-għajd jista' jkun li nibdew nintebħu li bqajna fejn konna. Għadni ngħix dak li kont ngħix qabel. Għad għandi l-istess diffikultajiet, għad għandi l-istess biżgħat. U għalhekk Ġesu llum jerġa' iħeġġiġna flimkien ma' Nikodemu biex immorru qudiemu. U nħalluh jiftħilna qalbna, nħalluh ikellimna, inħalluh idawwalna fuq kif nistgħu ngħixu ħajjitna fuq il-ħwejjeġ tal-art, idawrilna ħarsitna lejn kif nilqgħu ngħixu mħabbtu il-ħwejjeġ tas-sema. Inħallu lil Ġesu mis-salib tiegħu kontinwament jerfana leħ. Biex bl-istess mod il-ħarsa tal-poplu ludi fid-deżert mifni mill-qdim tas-srieb. Il-ħarsa l-fuq lejn is-serb tal-bronż kienet issir il-fejqan, hekk il-ħarsa tagħna lejn Ġesu li taħajtu għalina issir il-fejqan, il-ħelsien, it-twelid mill-ġdid tagħna. Li jiffurmana f'komunità. Nikodemu fil-bidu maran Ġesu bil-lejl, bil-moħbi. Eventwalment fit-tmiem l-Evanġelju skont San Ġwan imur jitlob il-ġisem ta' Ġesu. Aħna wkoll qegħdin f'dan il-proċess li l-imħabba ta' Ġesu inħalluha titrasformana u ssir imħabba li tingħata fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Hekk kif rajna fl-Atti tal-Apostli. Dawk kollha li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda bejniethom. Ħadd ma kien iħossu nieqes, ħadd ma kien iħossu waħdu. U jekk iridu li l-imħabba ta' Ġesu xoxt tmiss il-ħajja tagħna, irridu nħalluha wkoll tiftħilna qalbna mhux biss leħ imma lejn xulxin. Illi tassew insiru komunità li qalbi tibda tħabbat mal-qalb ta' ħaddieħor li l-attenzjoni tiegħi tkun għal ħtiġijiet ta' ħuti. U hekk inkunu tassew knisja ħajja, xhieda tal-imħabba ta' Ġesu lis-salva.
Kristu kellu jibati u jqum mill-imwiet biex bekk jidħol fil-glorja tal-missier. Nitolbu lill-Alla biex aħna ngħixu l-fidi tagħna fi Kristu l-xoxt ħalli niksbu l-ħajja ta' dejjem fil-waqt li ntennu għall-glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej. Biex l-insara jgħixu fl-ispirtu ta' għaqda u solidarjetà tal-ewwel komunità Nisranija, nitolbu. Għall-glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej. Biex in-nazzjonijiet onja jgħinu lil ġnus foqra bil-qsim tal-ġid, nitolbu. Għall-glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej. Biex il-ħaddiema jsibu x-xogħol li għalih għandhom il-jed u biex int tbiet mill-familji l-qagħd u l-faqar, nitolbu. Għall-glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej. Biex aħna nkunu kapaċi naqsmu l-ġid tagħna mal-ġirien u l-aktar ma' minnu fil-bżonn fis-spirtu ta' karità nisranija, nitolbu. Għall-glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej. Irroddulek ħajr mulej Alla tagħna, għad-don ta' Kristu ibnek, għax hu jkompli joffri lilu nnifsu għalina u jidħol għalina quddiemek. Il-qattalb li nofrulek f'ismu li hu ħaj għal dejjem bis-sinjali tal-passjoni li salvatna u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu tal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għajd iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr. Biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fieħu s-sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddaw li jitwildu għal-ħajja ta' dejjem. Bieħ il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal-fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna. Bil-qawmin tiegħu qomna l-kol għal-ħajja ġdida. Għalhekk, f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu intagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna
li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek, qassam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħall-kalċi radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr u nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek. Mal-Verġni mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisk, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba, ittalbu x-xewqat ta' din il-familja li inti trid tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil uliedek kollha kull fejn jinsabu u waqgħadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih int tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Araw il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-btana eħlessejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misterju ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misterju ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lill-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, uri li inti omna. Għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tikum li dem bħalna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġena l-irbiħ kolla u għen il-dawk l-aktar għandhom bżon il-ħnina tijak. It-tielet misteri tal-batija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isli Marik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri inti jomna li kisma tal-tana, Ġesu li wiret għalina tikum nidem bħalna. U Ġesu tiegħek ħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha u għen il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina li tikum nidem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha u il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimliħa l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimliħa l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimliħa l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimliħa l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimliħa l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimliħa l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikum nidem bħalna. O Ġesu tijaj jaħfrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha wejn il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Islim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewwa u tama tagħna, islim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan l-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan il-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika.
Itlob għalina. Torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas sema, Itlob għalina. rogba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kem tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa tagħlla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preta, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem.
Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-demm għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.